Il-Viċi Kap Nazzjonalista Elix Perċi-Kalaxxone ammetta li l-partit tiegħu kienu għadu maqtuħ min nies bla ġir tiegħu l-politika li qed jadotta kemm meta kien fil-gvern u anke issa mill-oppożizzjoni. Dan qalu meta kien qed jieħu sehem fil-programm id-dibattitu fuq One li tratta 12-il sena ta' Gvern Laburista. Perċi-Kalaxxone l-ewwel irrikonoxxa li l-gvern ta' Gonzi PN ma kienx qed imur tajjeb man-nies. Kien minnu wkoll illi lejn l-aħħar tal-Amministrazzjoni Nazzjonalista ħafna nibdew jarawna esaġerati żejjed. Perċi-Kalaxxone baqa' jsostni l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista li jivvota kontra l-budgets ta' Gvern Laburista għal skop partiġjan. Il-budget huwa xogħol parlamentari dik il-ġurnata li inti tagħti fiduċja jew mhux fiduċja lill-gvern. Infatti budget wara li ieħor l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ivvutat kontra li tiġi indirizzata l-għolli tal-ħajja. Mitlub isemmi x'kien jagħmel differenti biex jindirizza l-isfidi li ffaċċja pajjiżna matul dawn 12-il sena, il-Viċi Kap Nazzjonalista ma lissen l-ebda proposta. Min-naħa tiegħu id-Deputat Prim Ministru Ian Borg fakkar fil-kisbiet u riformi li bdew minn Joseph Muscat u komplew isiru minn Robert Abela. Jekk inti fl-2012 kellek 7 persuni jfittxu x-xogħol għal kull post illi kellek vakanti u illum in-numru inqalbu bil-kontra, jiġifieri għandek 7 vacancies għal kull bniedem li qed ifittex ix-xogħol. Id-Deputat Prim Ministru fakkar kif dan il-Gvern qaleb ta' taħt fuq ukoll is-settur tal-enerġija biex in-nies qed igawdu minn kontijiet orħos tad-dawlu l-ilma u minkejja l-isfidi internazzjonali. Immaġinaw tajġ dawn l-isfidi kollha f'12-il sena, jekk semmejt il-pandemija, jekk semmejt il-gwerra, sfidi ekonomiċi mondjali. Illum aħna il-familji Maltin u Għawċin iħallsu kontijiet tad-dawlu l-ilma ta' qabel l-2008. Dr. Borg qal li l-Gvern Laburista mhux superfu wara 12-il sena l-poplu jħares lejn iż-żewġ partiti u jibqa' jagħti mandat lil Partit Laburista għax għandu l-aħjar nies u l-aħjar ideat biex jindirizza l-isfidi u joħloq l-opportunitajiet għal ġid tal-Maltin u l-Għawċin kollha.